ftit qabel il-kelmiet tal-Vanġelu ta' dan l-14 il-Ħadd ta' matul is-sena, Ġesu kien għamel esperjenza ta' rifjut ta' ċaħda min nies ta' daru stess, mill-awtoritajiet Lut, mill-Fariżej. Ġesu ma jaqtax qalbu, anzi, propju f'dan il-mument dan huwa l-Vanġelu tal-Ħadd, Ġesu jinfex f'innu ta' ringrazzjament lil Alla l-Missier. Infaħrek Missier, Sit is-sema u l-art tal-li jinti dawn l-affarijiet, dawn il-ħwejjeġ bejthom lil min hu għaref u lil min jifhem u rejthom l-iċkejknin. Insellmilkom u nistedinkom għal din ir-riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Ġesu jifraħ, Ġesu jirringrazzja lil Alla il-Missier. Ġesu huwa konxu li huma żgħar, dawk li huma umli, in-nies sempliċi, in-nies li għandhom qalb miftuħ għas-sorpriżi t'Alla huma biss kapaċi jilqgħu is-sorpriża ta' Alla l-Missier. Jiġifieri l-imħabba tremenda tiegħu li tidher permezz ta' Ġesu, permezz tal-persuna tiegħu, permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-mirakli tiegħu, permezz tal-opra kollha tiegħu. Għalhekk Ġesu jinfex din l-għanja ta' Ratt il-ħajr b'xewqa kbira li jdaħħal lil kull min jemmen fih fl-għarfien, fl-intimità illi hemm bejnu u bejn Alla il-Missier. Mhux biss, Ġesu jistieden lil kull min jemmen fih lilna wkoll biex imorru għandu. Hi x'inhi is-sitwazzjoni tagħna, hi x'inhi l-istorja tagħna. Kemm hi sabiħa l-istedina ta' Ġesu, ejjew għandi intom li tinsabu mħabbtin u mtaqlin. U jiena inserraħkom, mhux biss, Ġesu jkompli ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu mistrieħ għal ruħkom u jiżgurana għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. X'inhu l-madmat ta' dan Ġesu ta' qalb ħelwa u umli? X'inhu t-toqol li joffrilna? Xejn inqas mill-preżenza tiegħu f'kull ċirkustanza tal-ħajja tagħna. Ġesu jistedinna mmorru għandu b'konvinzjoni bit-tama li hu jimxi magħna fit-triq tal-ħajja tagħna ta' kuljum. F'kull diffikultà, f'kull toqol, f'kull mart, f'kull ġrajja sabiħa jew inqas sabiħa, Ġesu jimxi magħna. Ġesu jerfa' it-toqol magħna. X'ma mmorrux għandu u li biss għandu verament qalbu ħelwa u umli. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.